Merħba, jiena Marja Elena Zammit, kuratur prinċipali fid-Dipartiment tas-Siti Preistoriċi ta' Heritage Malta. Illum qegħdin ta' Ħaġrat, sit megalitiku fl-Imġarr, u xtaqt hawnhekk naqsam magħkom ftit ħsibiet dwar wieħed mill-aspetti ta' dan is-sit li jolqotni ħafna li huwa l-daħla megalitika ta' dan is-sit u toġobni b'mod partikolari mhux biss il għaliex tagħti dera monumentali lil dan is-sit imma wkoll il għaliex tfakkarni kontinwament fl-importanza tas-sem tal-komunità fil-ħarsien tal-wirt kulturali. Dan is-sit huwa wieħed mid-diversi siti megalitiċi li nsibu fil-Gżejjer Maltin u dawn is-siti bdew jinbnew bejn wieħed u ieħor madwar 3800 qabel Kristu. Dawn is-siti huma importanti ħafna fil-Neolitiku Malti, kemm il għaliex huma uniċi fid-dinja, imma wkoll għax jidher illi huma kienu binijiet tal-komunità. Kif nafu dan il għaliex l-erejjex li kienu jgħixu fihom in-nies li nstabu f'dalijiet tagħhom, pereżempju fis-Skorba qrib tagħna, kienu mibnija b'mod differenti, mibnijin b'ġebel iżgħar u bi strutturi magħmulin bit-tafal moħmi fix-xemx. Għal kontrarju, f'dawn is-siti qegħdin naraw siti li huma mibnijin b'ġebel kbar ħafna, huma mibnijin biex iservu għal eluf ta' snin, huma mibnijin anke biex jidhru mill-bogħod ukoll huma pjuttost monumentali. Fid-daħla li qegħdin naraw warajna qed naraw ukoll daħla tipika f'dawn il-binijiet fejn inti għandek daħla monumentali b'elementi vertikali u elementi anke orizzontali b'din id-daħla tinsab ġewwa faċċata li hija ġejja t-tont u dan huwa indikattiv ukoll il għaliex għalkemm aħna għadna fuq barra tal-istruttura għandek il-faċċata li qed toħloq dak in-nofs tont quddiemek li qisek qed toħloq spazju fejn il-miġema tista' tinġabar ukoll minkejja li għadna fuq barra tal-binja. U dan huwa interessanti ħafna wkoll għaliex anke jista' jindika wkoll li kien post tal-komunità. Elementi ieħor interessanti f'dan is-sit huma it-taraġġ li qegħdin iwasslu għal din id-daħla monumentali illi din hija karatteristika pjuttost rari ma nsibuhiex ħafna f'dawn is-siti, imma hawnhekk b'mod partikolari minkejja li huwa sit ċkejken huwa wieħed mill-iżgħar siti megalitiċi illi għandna fil-Gżejjer Maltin, dawn it-tarġiet xorta qed jagħtu dera monumentali lil din il-binja. Ta' Ħaġrat huwa wieħed mis-sitt siti l-oħrajn huma Skorba, il-Ġgantija, Ħaġar Qim, l-Imnajdra u Ħal Tarxin li huma skritti fil-lista ta' wirt dinji bħala t-tempji megalitiċi ta' Malta. Huma skritti f'din il-lista il għaliex huma magħrufa li għandhom valuri uniċi universali għad-dinja kollha u huma wkoll jirrappreżentaw stadju partikolari fl-iżvilupp tal-arkitettura dinjija. Minħabba fekk Heritage Malta għandha l-isfida ma' wkoll nur li qed tieħu ħsieb dawn is-siti mhux biss għall komunitajiet lokali imma f'isem id-dinja kollha. Min barra l-valuri dinjija, dan is-sit għandu wkoll importanza kbira fil-komunità lokali. Il-komunità imġarrija f'dan il-każ kienet involuta sa mill-bidu anke fl-ewwel skavi li saru f'dan is-sit. Propju fl-1923 meta saru l-ewwel skavi mmexxija minn Temmi Zammit li kien dak iż-żmien id-direttur tal-mużewijiet, huwa kien ukoll talab l-għajnuna tal-kappillan tar-raħal li kien jieħsib ir-raħal dak iż-żmien Dun Edgar Salomone biex jgħinu fit-tmexxija tal-iskaf. Dun Edgar Salomone kien karattru importanti ħafna fil-komunità imġarrija u ħasem f'dan l-iskaf ukoll u anke ġew impjegati xi nies minn dan ir-raħal anke biex bħala xogħol anke jagħtu daqqatit f'dawn l-iskavi. Waqt dawn l-iskavi kienu għaddejjin il-materjal ukoll kien jinżamm b'mod temporanju fl-iskola primarja tar-raħal biex imbagħad meta tlesta l-iskaf inġabar kollox u ttieħed il-materjal fil-Mużew tal-Arkeoloġija. Iktar tard fl-1937 sar restawr f'dan is-sit. Fil-bib ewlieni f'din id-daħla ewlenija li qegħdin naraw warajna kienet saret daqsxejn ta' ħsara il għaliex bħalma jiġri anke fil-siti megalitiċi oħrajn
Biż-żmien, bil-medda ta' żmien, dawn is-sit inbidlu feliqi u hawnhekk f'dan is-sit propju kien hawn ħafna siġar tal-ħarrub li anke għal dak iż-żmien kienu wkoll siġar importanti ħafna il għaliex kienu jipproduċu l-alf anke għall-bejjem. Dawn is-siġar għamlu daqsxejn ta' ħsara kif nistgħu naraw fid-daħla fejn kien hemm anke partijiet mid-daħla li tkissru minħabba din il-ħarruba u l-ħaġriet minn duda anke instabu meqluba quddiem id-daħla. Fl-1937 fl-aħħar instab kontrattur illi kien lest li jagħmel din il-biċċa xogħol biex itella lura il-ħaġriet minn duda fuq id-daħla oriġinali. U għalhekk inħadmu ġebliet żgħar apposta biex jimlew in-nieqes u ttellaw lura dawn il-ħaġriet. Is-sabiħ ta' din l-istorja però huwa illi l-anzjani tal-komunità mġarrija jiftakru li dan kien avveniment importanti ħafna fl-istorja tar-raħal tagħhom. Jiftakruhom meta kienu tfal xkejknin li nġabru kollha hawnhekk biex jaraw din il-ħaġra tittella lura u jiftakru anke li tawhom illuminata u ferħu flimkien għax kien avveniment importanti. Dan kollu jiġbor ħafna l-komunità li għadha anke gburija ħafna bil-preżenza ta' dan is-sit fil-komunità tagħha, tant illi il-Kunsill Lokali illum għandu din l-istess daħla bħala parti mill-istemma tal-Kunsill stess. Illum il-ġurnata il-komunità mġarrija għandha wkoll sem importanti anke fit-tmexxija u fil-ħarsien ta' dan is-sit b'appoġġ lil Heritage Malta biex dan is-sit ikun jista' jinfetaħ fuq bażi regolari għall-viżitaturi.